Meta l-massakar barra u ovvjament l-ewwel manċampel jien isih bi Ronald. Jiena ngħidlek Ronald, ma nafx jekk tinnutawx, imma tarax tara films. Kulħadd ikun jaf jiftaħ il-lokkijiet b'xi furfiċetta, ma kulħadd. U Ronald isna l-films ta' Adam Sandler dejjem l-istess ħbieb inkun fihom. U hekk ġara insomma. Dejjem l-istess nies. Ħadd simpatiċi l-istorja jkun daħal fiha kulħadd. Qed nistennija ġejja. Ommi ma tafx biha. Tkun barra mhux xorta, mhix hawnlu le, mhix hawn ħajja. Tgħid olha, jitħal hemm ċemper fire engine. Min qabel. Ejja. Għam iktar panik, għam iktar panik u xofjom hemm bidejja. Nies fitriq. In-nies fitriq, imma jena għandi ħafna nies maturi fitriq. Allura ma setgħux daqshekk jgħinuni. Maturi xjuħ. Maturi. Anzjani. Ma jistgħux jiddent. Anzjani. Ma jistgħux jiddent, lusa tant jaqbad ġenoċid. Issa il-ġar ma setax jiftaħlek u titlim minn fuq il-bejt jew le. Le, għax il-ġar tiegħi tan-naħa għandha ħafna pjanti. X'ġar dan? Dar tiegħu taf tal-ilma. Tipprova tilka fuq il-trap jinżel bik. Insomma, o Ronald save the day. Save the day. Insomma, inexxielu minn hemm u minn hawn jiddendel mal-gallerija di true story. Dendel mil-gallarija, dendel mil-gallarija. Kiku ċedibbir. Daħal ġewa, u anka innart fili. U kol? Ej, vega naqra, għax ma kienx jaf jitfih ma l-ewwel. Promaja. Sebbekatu naqis mar. Tefan nar, tefan nar li qabad ċarruta, imxarba, u tefan ħafuq. Għat ma tiġiħ ġewa. Vega. U vega daċxajju u kol. Imma vega nar. Imma mbat inserta t-mat fili nar, fetaħ l-bib, and he saved the day. Proset, Ren! Proset! Jena li għadija gidba faħxija minna. Għax ma jistax ikun li għabba semmewiri għallura.